Għal Simon Busuttil, il-każ tal-Lavin huwa każ magħluq u għamilha ċara aktar minn qatt qabel li mhux se jkun qed jieħu passi kontra d-deputat tiegħu Jason Azzopardi. Il-bniedem responsabbli fi żmien li sar dan id-deal li permezz tiegħu il-gvern daħħal ftit mijiet ta' eluf ta' euro għal art li tiswa 8 miljun euro. Skont Busuttil, il-Partit Nazzjonalista diġà tkellem biżżejjed dwar dan il-każ u m'għandu xejn iżjed xi jżid. Dan minkejja li barra rapport tal-Awditur Ġenerali pubblikat f'Diċembru li għadda illi jgħid li trid tintrefa' responsabilità politika, issa hemm żewġ każi ta' xhieda ġuramentata li jgħidu li intervjena il-Ministru. Dr. Busuttil, hemm dikjarazzjoni ġuramentata li l-eks Ministru Jason Azzopardi intervjena fid-deal tal-Lavin, intervjena fit-2009 kif ukoll fit-2011. Hemm ukoll dikjarazzjoni tal-Kummissarju tal-Artijiet li fil-qorti qal illi beża b'dan il-każ sax beda jibża li ħajmur il-ħabs. L-Awditur Ġenerali wkoll fir-rapport tiegħu talab li tintrafa' responsabilità ta' Jason Azzopardi fidejja wkoll għandu dikjarazzjonijiet tal-Awditur Ġenerali. Inti li tant titkellem dwar governanza tajba, tant titkellem dwar standards għolja fil-politika, se tibqa' ma ġelx lil Jason Azzopardi għal responsabilità politika. Mela aħna diġà kummentajna diversi drabi fuq din il-kwistjoni. L-Awditur il-kritika li għamel kienet illi Ministru ma indaħalx, nirrepeti. Nekkara għaw miktub para bears an element of responsibility for the gross misrepresentation. Interessata fit-tweġiba? X'qed norek id-dikjarazzjoni? Mela, ħallini nwieġbek. L-Awditur il-kritika li għamel kienet illi Ministru ma indaħalx. Iżda id-dokumenti li ħarġu minn wara r-rapport tal-Awditur Ġenerali jġibu fix-xejn id-difiża ta' Simon Busuttil li jrid jibqa' jiddefendi lil Jason Azzopardi akkosta kollox. Hemm xhieda ta' Zarem Vassallo li tikkonferma li tal-Marsovin tkellmu mal-Ministru biex neħew il-kundizzjonijiet marbuta mal-art. Kundizzjonijiet li tant neħew b'mod ħażin li l-Kummissarju tal-Artijiet ta' dak iż-żmien beża li se jmur il-ħabs. Fit-tieni każ Zarem Vassallo xedt li fl-2011 kien imwiegħed kompromess meta Dipartiment tal-Artijiet ġie biex jirranġa l-iżball. Iżda Busuttil ma jridx jaf b'dawn id-dokumenti tal-qorti għax lil Jason Azzopardi irid iżommu miegħu. Se tibqgħu terfax ir-responsabilità dwar Jason Azzopardi?